Fis-sem tal-Missier u tal-Iben u tal-Spiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba tal-Alla u l-għaqda fl-Spiritu Santu tkun magħkom ilkoll. U miegħek ukoll. Merħba bikom lilkom it-telespettaturi kollha li qegħdin issegwu din il-qudiesa mill-kurja tal-Arċisqof ġewwa il-Furjana. Illum imiss lili Father Charles Mallija, Patri Karmelitan, li llum qiegħed fil-kunvent tagħna li għandna ġewwa l-Belt, wara li fil-passat għamilt snin ngħix kemm Santa Venera u anka il-Balluta. Jien ukoll barra li nservi f'dan il-kunvent ukoll id-delegat tal-Arċisqof għall-iskejjel tal-Knisja. U llum tinsemmu l-Arċisqof huwa okkażjoni sabiħa li qegħdin nagħmlu d-dedikazzjoni tal-Katidral ta' Malta, ta' dioċesi tagħna, u hija okkażjoni sabiħa sabiex niftakru nitolbu b'mod speċjali għall-Arċisqof tagħna Charles Jude Cicluna. Nitolbu din il-qudiesa billi nitolbu l-mulej maħfra tan-nuqqasijiet tagħna. Nistaqal l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-għemil u billi ħallejt dmirijieti. Ħtija tiegħi, bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob l-Imqadsa Marija Dejjem Verġni, lill-anġli u l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija l-mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna d-nubietna u jwassalna għall-ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Glorja l-Alla fil-għoli ta' smewiet u paċi fl-art l-bnedmin ta' rida tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurawk, natuk ġieħ. Inroddulek ħajra glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema. Alla Missier li tista' kollox. Mulej tista' kollox. Għaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna li. Nitolbu. O Alla, inti tħejji għalik kamara għal dejjem mibnija b'ġebel ħaj u mażur. Kattar fil-Knisja id-doni tal-grazzja tiegħek biex il-poplu fidil jibqa' jikber dejjem għal bini ta' Ġerusalem tas-sema. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-Ktieb tas-Slaten. F'dak iż-żmien, Salamun wieqaf quddiem l-altar tal-mulej bil-ġemma kollha ta' Iżrael qudiemu, fetaħ idejh lejn is-sema u qal: Mulej Alla ta' Iżrael, ma hemmx Alla ieħor bħalek l fuq fis-sema u lanqas hawn isfel fl-art. Int li żżomm sħaħ il-patt u l-imħabba mal-qaddej tiegħek li jimxi quddiemek b'qalbu kollha. Imma tassew illi Alla jammar fuq l-art? Ara, la s-sema u lanqas l-ola smewiet ma jesawk u wis inqas din id-dar li bnejt jien. Għati widen għat-talba tal-qaddej tiegħek u għat-tħannin tiegħu mulej, Alla tiegħi. Ismaħħa lajta u t-talba tal-qaddej tiegħek li qiegħed jagħmillek quddiemek illum. Lejl u nar ħajkunu għajnejk miftuħa fuq din id-dar, fuq dan il-post li għalih intet ismi ikun hemm biex tisma' it-talba tal-qaddej tiegħek li qiegħed jagħmillek f'dan il-post. Isma' mela it-talb umli tal-qaddej tiegħek u tal-poplu tiegħek Iżrael meta jitolbuk f'dan il-post. Isma'ha int minn fejn tagħmmar mis-sema u għati widen u aħfer. Il-kelma tal-mulej, inroddu ħajr lill-Alla. Assal minn wiġbu flimkien, kemm hija għażiża d-dar tiegħek mulej tal-eżerċti. Kemm hija għażiża d-dar tiegħek mulej tal-eżerċti. Tixxenna u tinfena ruħi għat-tempju tal-mulej. Nanni ferħan b'ruħi u b'ġismi lill-Alla l-ħaj. Flimkien, kemm hija għażiża d-dar tiegħek mulej tal-eżerċti. Sal-asfur isib fejn jammar u l-ħuttafa ssib il-bejta ħdejn l-altari tiegħek.
hemm qiegħed iż-żgħar tagħha mulej tal-eżerċiti, Sultan u Alla tiegħi. Flimkien, kemm hija għażiża id-dar tiegħek mulej tal-eżerċiti. Ħenjin dawk li jamru f'darek, huma jfaħruk għal dejjem. Ħares o Alla tarka tagħna, ħares lejn is-Sultan, il-midluk tiegħek. Flimkien, kemm hija għażiża id-dar tiegħek mulej tal-eżerċiti. Għax jum wieħed fit-tempju tiegħek aħjar minn 1000 jum f'post ieħor, aħjar noqgħod fuq l-għadba tad-dar ta' Alla tiegħi milli nagħmmar fit-tinet tal-ħżiena. Flimkien, kemm hija għażiża id-dar tiegħek mulej Alla tal-eżerċiti. Il-mulej jgħid fid-dar tiegħi min jitlob jaqla, min ifittex isib u min iħabbat jiftħulu. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Glorja lilek, mulej. F'dak iż-żmien Ġesu daħal Ġeriko u kien għaddej mit-triqat tagħha. Meta jkun hemm raġel jismu Zakkew. Dan kien wieħed mill-kapijiet tal-Pubblikani u kien għani. Kellu xewqa li jara min kien Ġesu, imma ma setax minħabba il-folla billi kien raġel qasir. Għalhekk mar jiġri quddiem u tela matina selvaġġa għax minn dik in-naħa kien se jgħaddi. Ġesu kif wasal hemm ħares il fuq u qallu: Zakkew, isa inżel minn hemm għax illum jeħtieġli niġi għandek. Dak niżel bla telf ta' żmien, kollu ferħan, laqa u laqgħu għandu. In-nies meta rawh il-kol bdew igemgmu bejniethom u jgħidu li għand wieħed midneb daħal jistrieħ. Imma Zakkew wieqaf qal lill-mulej: Ara mulej, nofs ġidi se nagħtih lill-foqra. U jekk jien sraqt xi ħaġa il xi ħadd b'rapporti folots, irroddilu għal 4 darbiet iżjed. Qallu Ġesu: illum il-din id-dar ġieta s-salvazzjoni, għax hu wkoll bin Abram, għax bin il-bniedem ġi jfittex u jsalva il-mitluf. Il-kelma tal-mulej. It-tifħir lilek Kristu. Illum qegħdin nagħmlu il-festa tad-dedikazzjoni tal-katidral tagħna hawn Malta. U l-ewwel qari smajna t-talba li jagħmel Salamun u anke fis-salm responsorjali l-istess ħsibijiet fuq il-katidral, fuq il-tempju li kien bena Salamun u li kienet jiddedika lill-mulej. U f'din it-talba qed jitlob biex il-mulej li d-dinja ma tesawx, li huwa ikbar mid-dinja u jiskanta kif se joqgħod ġewwa dan it-tempju, jitlob biex il-mulej ibirek lilu u lill-poplu kollu. Il-katidral huwa il-post fejn aħna niltaqgħu mal-isqof tagħna li jmexxina. U l-katidral jirrappreżenta għalhekk kemm lill-isqof tagħna li jmexxina u lilna wkoll miegħu bħala l-Knisja li qiegħda f'Malta. Il-katidral mela huwa l-post mhux biss fejn huwa l-post fejn niltaqgħu mal-isqof tagħna u bħala Knisja nkunu flimkien. Min-naħa l-oħra il-Vanġelu jgħidilna, ikellimna fuq il-missjoni ta' Ġesu Kristu. Allura hija l-missjoni tal-isqof u tagħna wkoll bħala Knisja. Il-Vanġelu tal-lum jispiċċa b'dan il-kliem: għax bin il-bniedem
ġi jfittex u jsalva il-mitluf. Din hija il-missjoni ta' Ġesu Kristu. Jgħidilna hu stess b'mod ċar ħafna, b'mod espliċitu. Ġi jfittex lil min hu mitluf. U din hija wkoll il-missjoni tal-Knisja. Din hija wkoll il-missjoni tal-Isqof. Li nfittxu lil min hu mitluf, lil min mhuwiex fil-Knisja. U jew qiegħed il-bot, jew kif jgħidilna Papa Franġisku qiegħed fit-trufijiet tal-Knisja ftit il-bot. U llum għandna dan il-Vanġelu sabiħ, għax anka mimli ferħ ukoll, ta' din il-laqa bejn Zakkew u Ġesu. Zakkew li minn barra inizjalment jidher bniedem fit-trufijiet tas-soċjetà, fit-trufijiet tal-Knisja. Bniedem għani, Ġesu kemm il-darba qal li minnu Sinjur għandu problema kbira biex jiġħad il-ġid li għandu u jimxi wara s-saltna tal-mulej, fittex is-saltna tal-mulej, jimxi warajh. Imma dan il-Zakkew kien għani, ġifieri ġiġa kellu din il-problema, u kien ukoll pubblikan, anzi kien il-kap tal-pubblikani, il-kap ta' dawk li jiġbru it-taxxi. U minn barra kien jidher allura diffiċli li ħajinġibet lejn Ġesu. Però dan Zakkew kellu din ix-xewqa li jara lil Ġesu, kellu din ix-xewqa, ekku, minn hemm beda kollox bix-xewqa li kellu Zakkew. U għalkemm kellu l-folla li qiegħda tfixklu, u l-folla fixklitu darbtejn nistgħu ngħidu l-Zakkew, kemm fil-bidu meta rid jarah u ma setax jarah, allura kellu jitħabat u tħabat, allura kultant anke aħna rridu nitħabtu fid-dinja biex nagħmlu dak li hemm bżonn biex nilħqu x-xewqat tagħna, speċjalment jekk huma xewqat tajbin, sewwa biex jara lil Ġesu. Tela ma qadx iħabber rasu li ħajitħammeċ jew jida, tela ma s-siġra biex jara lil Ġesu. Tħabat u da. Ġesu raħ, kelmu, u din hija s-sabiħa ta' Ġesu li Ġesu mill-ewwel għaraf ix-xewqa ta' Zakkew u għaraf mhux biss ix-xewqa l-qalb ta' Zakkew. U qallu Ġesu, qallu rrid illum il-detija hija li nkun għandek, dan huwa l-iskop tal-ġurnata tiegħi tal-lum. Jekk jiena nikol għandek illum, jekk inkun għandek inkun ilħaqt l-iskop tiegħi. U Zakkew jilħqu bil-ferħ. Ekku, dan huwa għalhekk huwa Vanġelu ta' ferħ, mhux ta' bxejn. Papa Franġisku ftit ta' snin ilu kien ħarġilna l-eżortazzjoni apostolika u sejħilha ta' ferħ sewa, ta' titlu ta' ferħ, l-aħbar tal-ferħ. U dan il-Vanġelu jkompli mbagħad u l-folla kif kont ngħid fil-bidu terġa' tgerger. Il-folla li blukkatu lil Zakkew terġa' tgerger, kważi trid tibblukkah, kważi trid tkeċċih, ma tridx tħallih jilqa' lil Ġesu. Għalhekk naraw ukoll li kultant insibu elementi fis-soċjetà li jfixklu wkoll lill-Knisja milli tagħmel il-missjoni tagħha. Għalhekk jien naħseb illum nikkonkludu fuq il-Vanġelu, fuq il-dana li aħna bħala Knisja miġbura mal-Isqof, speċjalment fil-katedral tagħna, ekku mistiedna biex nimxu fuq il-passi ta' Ġesu sabiex minnu mitluf isib is-saltna tal-mulej. U kif qal Ġesu lil Zakkew, din id-nar ġiet għas-salvazzjoni għax hu wkoll bin Abram. Aħna nfakru l-jum tal-konsagrazzjoni tal-Knisja Ewlenija tad-Djoċesi tagħna fejn l-Isqof għandu l-katedra tiegħu, nitolbu lill-mulej li jrid iwaqqaf il-Knisja tiegħu fuq is-sisien tal-Apostli u ngħidulu: ftakar fil-Knisja tiegħek mulej. Ftakar fil-Knisja tiegħek mulej. Għall-Knisja f'Malta biex taħt it-tmexxija tal-Isqof tagħha Charles Xikluna tibqa' sħiħa fil-fidi u maquda fl-imħabba. Nitolbu. Ftakar fil-Knisja tiegħek mulej. Għall-mexxejja ta' pajjiżna sabiex iħarsu l-valuri nsara li sawru s-soċjetà tagħna. Nitolbu. Ftakar fil-Knisja tiegħek mulej. Għall-foqra u għal kull min qiegħed ibati sabiex ikomplu jsibu fl-istituzzjoni tal-Knisja kenn u għajnuna. Nitolbu. Ftakar fil-Knisja tiegħek mulej. Għalina l-kol sabiex bħal ġebel ħaj tal-Knisja nimbnew f'templju li jkun joġob lilek. Nitolbu. Ftakar fil-Knisja tiegħek mulej.
Issa nistedinkom biex kulħadd jagħmel it-talba tiegħu f'qalbu. Ħares mulej lejn din il-familja tiegħek li San Pawlu San Luqa nislu bil-kelma tal-verità u għat-talb tagħhom ħeġġeġ bl-imħabba lilna l-kol li bil-grazzja tiegħek irċevejna l-fidi permezz tal-predikazzjoni tagħhom bi Kristu Sidna. Amen. Tolbu ħuti biex sagrifiċċju tagħna jkun jogħġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Ilqa' mulej l-offerta tagħna u għamel li kull min jiġi hawn jitolbok jikseb il-qawwa tas-sagramenti li jseħħu x-xewqat tiegħu bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Niżuħħaj lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xira. Sewwa u xira tassew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullum kien irroddulek ħajr. Inti jogħġbok tagħmar fid-dar tat-talb fejn tqasmilna bidejk miftuħa id-doni tiegħek u qatt ma tonqosna l-għajnuna tal-grazzja tiegħek biex inti tagħmel minna tempju tal-Ispiritu Santu, tempju jogħġbok kollu dija ta' ħajja qaddisa. Bil-ħidma tiegħek bla qiegħda inti tqaddes il-Knisja tiegħek il-Arusa ta' Kristu, imxebħa ma' bini li jidher biex issebbaħa fis-sema bħala ferħana ta' kotra bla qies ta' awliet. Għalhekk mal-qaddisin u l-anġli kollha nfaħruk u ntennulek bla qiegħda. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fil-għoli ta' smewwiet, imbirek minn ġej fisem il-mulej, osanna fil-għoli ta' smewwiet. Qaddis tas-sewwint mulej inti l-għajn ta' kull qdusija, qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispiritu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħal-ħobs, rat il-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu qal, ħudu u kulu l-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħal kalċi reġarat il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu qal, ħudu ixorbu minnu l-kol għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem, id-dem li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek. Nistennewk sa ma tiġi fil-glorja.
Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. Nroddulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċakon tagħna nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li neħdu sehem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Joseph li qed jgħin u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-kol nitolbuk għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqadsom Malla Marija, ma' San Ġusepp, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom nfaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu, fi Kristu, jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. U issa l-kol flimkien bil-qawwa tal-Ispiritu Santu nitolbu kif għallimna Ġesu, missierna, li inti fis-smewiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid kif is-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u għatina tiegħek il-paċi fi żminna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġġija tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jassaltna u l-qawwa u l-glorja l dejjem. Mulej Ġesu Kristu li qed lill-apostli tiegħek inħallilkom islim, nagħtikom islim tiegħi. La tħares lejn nubietna iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għati jaslimu laqda li jintrit fijant li teħxu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem ma'kom. U miegħek ukoll. Natu l-paċi li xulxin. Ħaruf talla li tneħħid nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħid nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħid nubiet tad-dinja għatina il-paċi. Danu l-ħaruf talla, danu li neħidnu bitta d-dinja. Ħenjin dawk li ma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej, ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħek, iżda jbiss kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem.
nitolbu. U Alla li rrid li l-Knisja tiegħek hawn fl-art narawha bħala sinjal ta' Ġerusalem tas-sema, nitolbuk biex bis-saħħa ta' dan is-sagrament inti tagħmel minna t-tempju tal-grazzja tiegħek u ddaħħalna fil-amara tal-glorja tiegħek. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikna Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben, l-Ispiritu Santu. Amen. Nroddu ħajr lill-mulej. Il-barka twassalna fit-tmiem il-quddisa tal-lum. It-talba tar-Rożarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u newsbook.com.mt jew fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċeżi ta' Malta. Infakru li min jixtieq jirċievi newsletter tal-Arċidjoċeżi ta' Malta li tinkludi diversi aħbarijiet mid-djoċeżi u anke l-omeliji tal-isqifijiet jista' jidħol fuq knisja.mt/newsletter. Grazzi tal-għanaqattu magħna għal dan il-mument ta' talb. Fil-sem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Alla tagħna sma' tal-tagħna ħlisinna u jaqaf magħna, glorja lill-Missier u lill-Iben u l-Ispiritu Santu. Kif kemm il-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti omna għalik sma' tal-tagħna, Ġesu li twilet għalina u rrid ikun iben tiegħek bħalna. O Ġesu tiegħi aħfrilna dnubietna ħlisna min-nar tal-infern, kull ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment lil dawk u l-aktar li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Illum ngħidu l-misteri tal-ferħ, nkomplu fuq it-tema wkoll tal-Evanġelju, u l-ewwel misteru tal-ferħ meta l-Anġlu Gabriel ħabbar lil Sidna Marija li kellha tkun Omm Alla. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek,
Mbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Glorja lill-Missier, lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem, ammen. Alla tagħna isma' tal-tagħna ħlisilna u jaqaf magħna. Glorja lill-Missier, lill-Liben u l-Ispiritu Santu, kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Ammen. Marija Santissima uri li inti omna li kismat tal-tana, Ġesu li twilet għalina u rrit ikun bniedem bħalna. U Ġesu tiegħi jaħfrinna d-nubietna ħlisna min-nar tal-infern, hu l-ġenna l-erwieħ kollha speċjalment il-dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Konsidrawk nikkontemplawk meta sitna Marija marret iżżur il-qariba tagħha Sant Eliżabetta. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek ikun li trid kif is-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni, ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Alla tagħna isma' tal-tagħna ħlisilna u jaqaf magħna, glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem, ammen. Marija Santissima urina li inti omna li kisma' tal-tagħna, Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu tiegħi jaħfrinna d-nubietna ħlisna min-nar tal-infern, u l-ġenna l-erwieħ kollha speċjalment il-dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Nikkonsidrawk, nikkontemplawk meta Sidna Ġesu Kristu twilet fil-ar ta' Betlem. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid kif is-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni, ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek,
imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Alla tagħna smat tal-tagħna ħlisilna u jaqaf magħna, glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kemm il-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem, Amen. Marija Santissima Orina li inti omna li kismat tal-tagħna, Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaħfrilna d-nubietna ħlisna min-nar tal-infern, kull ġenna l-erwieħ kollha u speċjalment dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Missierna nikkonsidrawk nikkontemplawk fir-raba' misterju minn tal-ferħ, meta Sidna Marija u San Giuseppe ippreżentaw lil Ġesu fit-tempju. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, għafrinna d-nubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni, Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Alla tagħna smat tal-tagħna ħlisilna u jaqaf magħna, glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kemm il-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem, Amen. Marija Santissima Orina li inti omna li kismat tal-tagħna, Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaħfrilna d-nubietna ħlisna min-nar tal-infern, kull ġenna l-erwieħ kollha speċjalment il dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Nikkonsidrawk nikkontemplawk meta Sidna Marija u San Giuseppe tilfu lil Ġesu u wara 3 ijiem sabuh jiddiskuti mad-dutturi.
Missirna li inti fis-smawiet jitqaddas ismek tiġi saltnatek ikun li tritin kif is-sema qiegħda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għaffrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, mbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, mbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, mbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, mbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, mbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, mbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, mbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, mbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, mbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, mbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Alla tagħna smattal tagħna ħlisilna wieqaf magħna, glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Spiritu Santu. Kif kemm il-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem ammen. Slima lik Sultana tal-ħniena ħajja ħlewwa ta' matana, slima lik lilek ingħajdu għaliex aħna turrufnati u li teva, lilek nitniedu aħna li nikbu nonfqu f'dan il-witt ta' dmuħ, ejja mela avukata tagħna dawar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħniena u rina wara dan it-tuframent li Ġesu frott imbierek tal-ġuf tiegħek u ħanina u pija u ħelwa u Verġni Marija. Għall-intenzjoni tal-Papa. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddas ismek tiġi saltnatek, ikun li tritin kif is-sema qiegħda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għaffrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, mbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kemm il-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem ammen. Għall-erwieħ tal-purgatorju. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-daw ta' dejjem jiddifuqhom. Jistrieħu fis-sliem. Ammen. Litanija tal-Madonna. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu smana. Kristu ismana. Kristu l-qattal tagħna. Kristu l-qattal tagħna. Missier etern Alla. Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinità qaddis Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' ġbejbiet. Itlob għalina. Om ta' Kristu. Itlob għalina. Om tal-Knisja. Itlob għalina. Om tal-ħniena. Itlob għalina. Om tal-grazzja talla. Itlob għalina. Om u xebba. Itlob għalina. Om mit-tama. Itlob għalina. Om li żjed safja. Itlob għalina. Om li żjed nadifa. Itlob għalina. Om bla teba. Itlob għalina. Om li tistħoq l-imħabba. Itlob għalina. Om tal-aġeb. Itlob għalina. Om tal-paririt tajjeb. Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Om ta' min salvana. Itlob għalina.
għalina. Xebba kollok għaqal. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħnina. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta malla. Itlob għalina. Mera tal-qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħtana. Itlob għalina. Amara tal-Ispiritu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull ċiba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri ta' Lavorju. Itlob għalina. Dar ta' Deb. Itlob għalina. Arka ta' Rab tal-ġdida. Itlob għalina. Bib ta' sema. Itlob għalina. Kewba ta' filodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Ken tal-mitimbin. Itlob għalina. Faraġ tal-migranti. Itlob għalina. Faraġ tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġni. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mnisla mingħajr l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana mtella s-sema. Itlob għalina. Sultana tal-Rużarju Mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruftalla li tneħħi d-nubit tad-dinja. Aħfrinna nitolbuk mulej. Ħaruftalla li tneħħi d-nubit tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruftalla li tneħħi d-nubit tad-dinja. Ħenna lina. Itlob għalina għaddisom malla. Biex ikun jisħoqinna dak li wedna Kristu. Nitolbu. Għati lilna għaddejja tiegħek mulej Alla. Nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħu tal-ġisem. U bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni, nkunu meħlusa mid-dwejjaq ta' issa ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikiel Arkanġlu. San Mikiel Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida kun inti l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irrażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa inti l-aqwa fost il-qtajja tas-sema. Titfa bil-qawwa ta' Alla fil-qieħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħżiena oħra li jiġġerrew fid-dinja għat-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba lil San Giuseppe. Slim għalik ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija. Lilek Alla fdalek lill-ibnu, fik Marija qiegħdet il-fiduċja tagħha. Miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Giuseppi, kun missier għalina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Aqlalna l-grazzja, il-ħnina u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. Alla li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek. Hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen.
imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirka l-qalb imqaddisa tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artan, imbirek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbirka l-kbira Omm Alla Marija Santissima, imbirka l-imqazza u Immakulata Konċezzjoni tagħha, imbirek it-tluħ glorjuż tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni u Omm, imbirek San Giuseppe Arus kas-sismu tagħha, imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.